dan, ma nibqawx nġu nifilmjaw tardek, għax qed jidla. Le, imma il-problema ta' dissensiela triq tagħna, kull darba li nippjanaw filming u din darba problema x'tkun miftija man-nies u tittara li jkunu jistgħu u li jkunu available, taqbadna x-xita. U kellna nistennew sakemm dbattilna għal x-xita biex inkunu nistgħu fi triq tal-virtu nintaqgħu ma' persuna speċjali ħafna. Din il-persuna ħa niġu għalija r-Rabat għaliex. Ovvjament bħal kull ġimgħa il-persuna speċjali tal-ġimgħa tqabel tkun battitna fir-raħal jew belt. U hawnhekk San Pawl tuqela bina. San Pawl dak? Le, dak San Pawlu. Bil-lefa taħt sajħ. Iwa. U sinjuri, nilqaw. Bum, bat nafti. Meħba fi triq tal-virtu. Meħed, triq tal-virtu, triq twila ħafna. U maħna għanna il-Polin Dingli. Kif il-Pol? Tajba, grazzi. Għan kunċet li, għan kunċet tamel il-test. Mela, enti dilettanta sew tal-istorja Maltija. Iva, iva. Ktibt anke ktib li għandu x'jaqsam mal-salini melħ daw l-affarijiet. U kol. Ma għamilta xahar snin t-studja fuq daw l-affarijiet u t-tirġel. U ktibt ktib jor fuq il-Rabat u fuq l-Mdina. Pol, aħna l-ħin importanti ħafna, immur l-ewwel location. Tlaqna f'lawni. Deħlina għal-pjazza, però iqfut ngħidli intom. Waqaf. Għaliex jiena naf li din id-dar tagħu għandha importanza kbira lik, le? Iva, hawnhekk jiena twilidt u trabbejt meta kont żgħira. Qattajt fuliti ġodu. Tifla waħdek? Aħna konna 11 u minn ma ħin tal-futbol. 11, żon, 11 ġodi. Jiena waħda minn tan-nofs, eh, dik fonda ta' ġifieri. U ma ġemm. Laqbik mela, tibqa' żgħira. U bimma bimmana kienet tuqgħod tizzjat jgħid li tiġi oħtommi u dik kellha 12. 12! Aħna konna qisna ħamura tazzija għandna spazju għax għandha 12 tizzija. Bejnkom u bejn it-tzija kontu saw tagħmlu logħba futbol bir-referi. Konna qisna ħwa aktar milli kuġini konna u għadna qisna ħwa x'Facebook u hekk wan kien sifrin. Allura dil-pjazza kienet qisha tagħna. U kif kienet fi żmien dil-pjazza? Dil-pjazza kienet kollha sular wieħed ħafna minnha sular wieħed. U niftakar meta kont żgħira jien kien hawn garaxxijiet kbar u kienu jidħlu tal-linja bil-kuluri. Kellna tnejn blu u waħda ħamra u kienu jnatfuhom barra kienu jkunu tinduna. Show, kien ikunu show. Isma, dil-ġmiel ta' pjazza għaliex jismu jisimha insomma misraħ il-forok. Eh, pjazza forok kien fejn kienet tisir il-forka. Ġifieri hawn mitu ħafna nies. Puntu, fil-fatt jiena x-xewqati għaj li kunaw jew monument żgħir jew xi niċċa żgħira li tikkommemora dawk in-nies li ltaqgħu mal-mulej proprju bdil-pjazza. Minnu responsabbli. Naħseb jew infrastructure wara jista' jkun forsi. Ħa nipprova nagħdilek kelma. Mela, jekk tixtiequ li nwaħlu monument tal-forka hawnhekk, please. Mhux tal-forka, jimmemora n-nies li mitu hawnhekk. Eżatt. Hawnhekk. Xi Madonna, xi kurċifiss, xi ħaġa. Jew anke Marta bella tgħid x'kien hawn ħalel ma tkun taf x'kien hawn hawnhekk. U taf forsi kemm damet tinduża til-forka. Le, ma nafx, naf li fin-1900 kienet saret l-aħħar mewt u ma nafx kien hiċ saret hawn. Alright. Imma mbagħad ġiet waffqet il- dik tajba. Pjena tal-mewt. Għall-imis? Għall-imis. Il-fejn ħa niġbdu. Le mlaw. Waqafna fejn din id-dar, hawnhekk warajna, x'għad tafu da, jew importanti. Hawnhekk din id-dar fejn jorqod il-Papa kull meta jiġi Malta. Hawnhekk raqgħet il-Papa Giovanni Paolo t-tieni, raqgħet ukoll il-Papa Ratzinger, u jekk alla jrid jiġi il-Papa Franġisku jorqodaw ukoll. Hawnhekk in-Nunzjatura Apostolika joqgħodaw in-Nunzju, ġewwa għandhom il-kappella jiena dħalt hemm it-tron tal-Papa. U bini interessanti ħafna. Ftit il-bott minn Nunzjatura għaw dal-ġimiel ta' bini u ġonna ta' seminarju. X'tajdilna fuq? Hawnhekk is-seminarju fi żmien kien ukoll fakultà ta' teoloġija, però nfetaħ fil-bidunet fil-1954 fetħet ir-Reġina Eliżabetta t-tieni u kien training college għat-teachers nisa. Teachers ta' Malta Mawda x'kollha kienu jiġu għat-training hawnhekk.
Eventualment imbagħad sar fakultà tat-teoloġija u llum seminarju u skola wkoll. U l-post inkredibilment sabiħ. U jekk nibqgħu mixjin immorru għal-post li jmiss u ġimiel l-istess għandna. Kollox fitra waħda. Ġewwa wkoll Redentur li kien jgħid fuq il-Kastell fejn sejrin issa, għaw tliet kappelli interessanti ħafna. Ma dettalji. Il-ħin u l-jum, il-ħin u l-jum. Tarf ta' triaw, fejġib naw. Għawnek għaw il-kastell ta' tal-Virtu, kien imbena fil-bidu ta' 1900s, pero aktar interessanti għawnek fuq dal-promontorju hija l-Knisja. Knisja li għaw qoddimu fl-istess grounds tiegħu hija Knisja Rotunda illi nbniet fuq disin tal-Knisja ta' Sarrija, tal-Furjana, taħta għandha kripta u għandha l-katakombi wkoll, fil-fatt il-katakombi ingħalqu. Min ħadu għand min qiegħed irrestawra l-Knisja, hawnhekk jiena l-Knisja niftakara bil-koppla mkissra miftuħa għax kienet qiegħda tinfetaħ u minnha ħirġa' siġra kbira. Fil-fatt hawnhekk kien hawn ir-Redentur fuqha, kellu jitniżel ir-Redentur u ġib poġġoh proprju hawn kienu fuq pedestal, illum qiegħed is-seminarju. Min xtara l-kastell issa għamel replika tiegħu. U reġa restawra l-koppla u reġa poġġe fuq. U llum għandna x-xorti li qed ingawduha kif inhi. Tajjeb, jiena issa jkun nistaqsik il-mistoqsija li dejjem nagħlqu biha. Naf li diffiċli, għax diffiċli ssib triq isbaħ minn hawn. Imma li kieku ma konx minn hawn minn dar Virtu. Kieku fejn tixtieq li tmur toqgħod? Naħseb il-mosta. Il-mosta jogħġobni. Il-melliħa joġobni ħafna wkoll. Ma l-melliħa ġoħħaġa. Ġifier issa l-mosta minna. Paul, grazzi tal-kont magħna vera mara interessanti. Grazzi ħafna. Jalla ħafna iktar nies permezz tal-feature jsiru jafu x-xogħol tiegħek ukoll. Grazzi. Grazzi ħafna.